Malli jidħlu fis-seħħ regoli ġodda li l-Gvern irid jimponi dwar iż-żwiemel tal-karozzini quddiem il-biċċerija mistennija jittieħdu mal-200 żiemel biex jitraqdu għax is-sidin tagħhom ma jkollhomx biex imantnuhom. Dan iddikjaraw Ħmana Kuċċiera li jinsabu sorpriżi b'dikjarazzjonijiet li għadda l-Kummissarju għat-Trattament Xieraq tal-Annimali Denis Montebello fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Il-ħinijiet li jgħidu huma nistgħu naqbdu aħna kontra qalbi nagħmilha jien u sħabi kollha intu ħiżwiemel u jiraqadhom hu. M'għandniex biex nitimgħuhom u mhux se jkollna biex insommuhom. Għaċ-Chairman tal-Animal Welfare Council għalli jien dik biss qed tinkwitani, qed x'qed tinkwitak. Għalli kommita jżiemel x'għan nagħmel bihom jiena. Il-proposti jinkludu li bejn Lulju u Settembru għal ħin twil mal-ġurnata il-karozzini ma joperawx kif ukoll li ma jinstaqgħux għat-telam. Bejn l-ofsenar u s-sitta mmorru nżarmaw narmaw fis-sitta. X'ħadd tiġi tagħmel ġol Belt Valletta fis-sitta ta' filgħaxija. Ħanabbi l-karozzi? ħanabbi n-nies biex jidħlu jieklu. Il-ħinijiet li t-opinjoni huma l-aqwa ħinijiet tal-għejxin tagħna u tal-familji tagħna u taż-żwiemel tagħna. Ma żgur li ma nistgħux nżommu żwiemel. Mela fl-ewwel ta' Lulju sal-ewwel ta' Settembru daż-żiemel ma jridx jiekol, jien ma rridx niekol, il-familja tiegħi ma tix tiekol. Il-Kuċċiera jilmentaw li l-awtoritajiet ħarġu regoli meta lanqas għandhom idea fost l-oħrajn injoraw li kull kuċċier għandu minn żiemel sa 4 biex jingħataw mistrieħ ta' jiem minn fila u li għandhom sensiela ta' spejjeż oħra. Kard tal-ilma 15 euro kull kard tal-ilma biex iż-żiemel intuħ jixrob. Jekk hawnhekk għandna dranaġġ inħallsuh il-kuċċiera kollha. Ma għamlunna xejn għax għamlunna għax pjaċir għax inħallsuh u għax irriduhom aħna. Għandna l-ispejjeż kbar huma jafu biżżejjed li għandna spejjeż ta' żwiemel. Iż-żiemel aħna nħobbuh daqskemm huwa bniedem tal-familja għax hu jġibilna l-għejxin tagħna. Bekk huma jridu jaqtawna l-għejxin tagħna. Qed jitqajmu wkoll dubji dwar min tal-pariri lill-awtoritajiet b'ċertu dikjarazzjonijiet huma mgidba mill-esperti fosthom li ż-żwiemel issirhom ħsara jekk jaħdmu fuq it-tarmak. Il-veterinarji ta' żwiemel propja meta żiemel ikollu injury jgħidlek iva l-importanti li tħadmu fuq it-tarmak iż-żiemel, l-iktar ħaġa importanti ħadmu fuq it-tarmak. Jiġifieri dawn l-affarijiet il-Kummissarju laqas qalu għamlu biss. Lanqas ġie kkunsidrat rapport tal-World Animal Protection li fl-2009 u fl-2015 ma sab l-ebda problemi wara li esperti barranin raw kif jaħdmu l-kuċċiera u spezzjonaw b'mod metikolus liż-żwiemel. Allura l-Kummissarju Montebello kif iddikjara li l-kuċċiera ma tantx ilmentaw. Ma komplejnajni xiġifieri, jekk jgħidlek id-direttur nixtieq nintaqa' miegħu fuq it-television ħajjismani kulħadd u ngħidlu jien ma qbilt miegħek f'xejn. Kif fiex ma fiex? Ma qbilt miegħu f'xejn, għatlu le sur direttur, ma tista' taqta' l-għejxin tiegħi. Il-kuċċiera jiddikjaraw li l-proposti mresqa huma ntiżi biss biex jalqu ħalq in-nies u li huma lesti jikkoperaw fosthom li jbidlu r-rotta u li meta jridu jmorru veterinarji speċjalizzati fuq iż-żwiemel biex jiċċekkjawhom. Lesti li nsibu qbil miegħu iwa, forsi tkun heatwave fuq 40 temperatura. Dikinhar il-kuċċier tal-karozzin ma joperax ruħu, ma joħroġ minn ġorem issa, lesti li nikkoperaw mal-Animal Welfare. Iżda l-awtoritajiet injoraw it-talbiet ta' kooperazzjoni u lesti jibdew jimponu regoli ġodda immedjatament. Daħlet li telefonata l-ħabta ta' 6 filgħaxija mit-Transport Malta li l-Animal Welfare qed tagħmilhom pressure biex l-enforcements jiġu jneħħu l-karozzini mill-ħinijiet li jgħidu huma. Dan minkejja li s'issa tmem l-ebda liġi li l-kuċċiera jafu biha.